Il-Pulizija tal-ewwel distrett jiġifieri tal-Belt u l-Furjana ġew rikonoxxuti bħala l-aqwa distrett tal-Pulizija wara li tul is-sena li għaddiet kien l-aktar distrett li rat tnaqqis fir-rata tal-kriminalità. Is-Surpretendent tal-Belt Victor Aquilina spjegana li l-ħidma fil-kapitali ma tieqaf qatt u kif tul ix-xhur li għaddew ġie introdott kunċett ġdid li qed iwassal għal diversi riżultati pożittivi fejn jidħol is-serq u ż-żamma tal-ordni. Barra li kellna xogħol kollettiv mill-membri mill-iżgħar wieħed sal-fizzjal ta' fuq li huwa l-Assistent Kummissarju, ħloqna skwadra pajżana fejn ħadmet b'saħħa kbira, ħadmet biex innaqsu il-kriminalità fosthom naqqasna il-pickpocketing li kien qed isir ġewwa id-distrett numru 1. Il-Pulizija tar-Riserva Martes Camilleri ngħatat il-Premju tal-Pulizija tas-Sena wara li tul il-karriera tagħha fil-korp dejjem ħadmet bl-aktar mod responsabbli u diliġenti. Għamilt il-25 sena fil-Pulizija u illum il-ġurnata qiegħda Pulizija tar-Riserva, ġifieri part-timer. Jiena nipprova nimpenja ruħi u nagħmel l-iktar ħaġa my utmost fix-xogħol tiegħi u jiena nappella lil pulizija oħra, kemm pulizija għadhom deħlin u anki pulizija ta' riserva oħra bħali biex kemm jista' jkun jimpenjaw ruħhom fix-xogħol tagħhom. Matul iċ-ċerimonja ġew rikonoxxuti wkoll diversi puliziji oħra li wettqu atti li ħallew il-frott fost dawn pulizija mit-taqsima tal-forensika u tal-investigazzjonijiet kriminali li ħidma sfiqa mill-laboratorji tal-pulizija waslet sabiex issolva każ ta' omiċidju. Pulizija oħra ġew rikonoxxuti wara tul is-sena li għaddiet solvew reati kriminali u għenu persuni fil-bżonn anke fil-ħin liberu tagħhom. Suġġent ieħor mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit saħansitra waqqaf persuna milli twettaq suwiċidju. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar irringrazzja lill-Pulizija kollha għax-xogħol kbir li dejjem iwettqu. Sostna li bħalissa hemm diversi proġetti fi stadji avanzati, iżda qal li fuq bażi personali il-proġett li dejjem ikollu f'moħħu huwa l-motivazzjoni tan-nies biex dejjem ikunu kuntenti fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia sostna li l-investiment li qed isir fil-korp tal-Pulizija wassal sabiex issolvew numru ta' każijiet kbar. Fakkar kif tul l-aħħar snin il-Pulizija għamlet l-akbar qabdiet ta' droga fl-istorja tagħha u r-rata tal-kriminalità tnaqset drastikament. Għal ukoll li m'għaddix aċċettabbli li pulizija jiġu medda u msawta waqt il-qadi ta' dmirijietom, hawnhekk huwa sostna li min jagħmel dan irid jieħu dak li ħaqqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.